tu bidu kol għal-programm tal-lum. Il-lum da xej differenti mis-soltu xej ma fejt li sajidġu fil-moment. U għallura ħanibdew bil-oroskopju fejn ina għatmana. Paul John, kif inti? Namaste. Dejjem bi-preparazzjoni għall-oroskopju, speċjalment din il-ġimgħa bejn din il-ġimgħa u l-ġimgħa d-dieħla ovvjament l-oroskopju ħanejdulu huwa iktar ngħidu aħna jibda jevola. Kif għadna l-ġimgħa l-oħra għandna l-bidu tal-kalendarju minn Aries, ovvjament il-ġimgħa d-dieħla wkoll għandna l-ewwel New Moon għal dan l-oroskopju, ġifieri għall-bidu ta' dan il-kalendarju. Ekku, aktar tard ħanitkellmu xi ġib miegħu in-New Moon, ħafna tal-ispettur ukoll jinteressom il-parti fejn il-qamar kif jidħol fil-ħajja tagħna, l-effetti tiegħu hemm ħafna xwiet ingħid. Tajjeb dejjem tirrimarka li bejn qamar kwinta u New Moon hemm differenza kif inti se tevola s-sitwazzjoni ta' madwar. Ekku. Illum qed naralek ix-xemat, tajt inna xew itnam. Waslu x-xemat ukoll. Eħe tajjeb li anka peress li bdejna kif tkellimna ġimgħa l-oħra kalendarju tal-oroskopju, ħanitkellmu wkoll l-użu tajjeb, l-użu pożittiv ta' kif wieħed għandu juża ix-xema u l-kulur jabbinhom ma' dik il-ġimgħa partikolari. Naħseb issa bixxira illi nagħtu ħarsa lejn se jgħidulna l-istilel dawn is-seba' tiem illi ġejjin u bħalma nagħmlu dejjem nagħtu bidu għall-istilla ta' Aquarius. Mela, Aquarius ser laqgħek ma' persuna li għandha teresa għalejk u dan ikun ta' importanza għalik. Din għandha tkun ta' gwida għalik b'mod speċjali għal dak li għaddej minnu fil-preżent. Għaraf imxi ma' dawn il-linji gwidi li sejrin jingħatawlek fil-ġranet li ġejjin ħalli bis-saħħa tagħek tkun tista' terġa' taqbad ir-ritmu. Minn Aquarius issa wasalna għal Pisces. Se taraf kemm hemm min huwa moħħu fik, forsi l-pożizzjoni tiegħek qiegħda tanalizza kemm minħabba sabiex ittejjeb u anka xi forma tibdil għalik fil-ġimgħat li ġejjin. U djan hija fiġelek taġixxi b'mod differenti, però żomm ma' dak li inti verament tħoss ġewwa fik. Tħalli l-ħadd min jipprova jbiddillek id-direzzjoni. Aries. Għal Aries se rewaslek sabiex tbiddel xi ftit mill-format tiegħek dan irid jitwettaq sabiex int tibda taraf kemm jista' jkun iċ-ċaqliq aktar pożittiv. Dan se jsir mhux għax xi ħadd imposta fuqek, imma sabiex għal dak li resaqlek int tkun imħejju u preparat aktar minn qatt qabel. Araf dan. Taurus. Għal Taurus ser ikun mument ta' protezzjoni. Fażi li jinti għaddej minnha bħalissa inti tagħmel aktar kuraġġ sabiex tkun tista' telef dan. Għaraf abilità li jint għandek, għal bis-saħħa tiegħek, inti taraf li jint m'għandek bżonn il-ħadd sabiex finalment tasal fejn verament ixraqlek. U hekk wasalna issa l-istilla ta' Gemini. Ser ikun mument ta' eċitament dan minħabba żviluppi ġodda fil-karriera u l-qasam tiegħek. Dak li int xi ftit mistul madwarek issa ser ikun aktar apert u huwa dan li issa titaraf tikkontrolla għax huwa dan li int toqgħod attent. Risaq żmien ta' kuntatti ġodda. Cancer. Ser ikun mument ta' riflessjoni lejn iż-żmien. Araf li għalkemm dak li jista' jkun mument diffiċli jew mhux ċar biżejjed, jekk dak li hemm huwa aħjar minn dak li int qed tinsab fih illum, allura għamel il-pass meħtieġ. Araf li xejn ma jista' jkun dak kollu kif trid u kif tixtieq, imma emmen iżjed fik. Min kien ser immorru għal Leo. Huwa mument ta' skeda sabiex int issibħin għall-eżerċizzju sabiex tinqala minn sitwazzjoni monotona. Ebda mur sal-ġim jew sibħin biex iktar tadatta spazju għalik. Huwa mument ta' riflessjoni u dak il-mument li inti taraf eżattament kif trid verament u tixtieq lilek innifsek. Virgo. Ser ikun perjodu ta' ħsibijiet, imma dan huwa wkoll ta' gwadan għalik sabiex int kun tista' tirrifletti ferm aktar. Ikun ħażin ħafna jekk xi ħadd bħalissa jipprova jinfluwenzak għax dak li inti għandek f'moħħok wettqu. Ħadd ma jaf aktar minnek stess xi trid, inti taf eżatt lilek u taf eżatt fejn tixtieq tmur. Minn Virgo se mmorru għal Libra. Għal Libra ser ikun mument li taraf aktar il-madwar wiesa' tiegħek, kemm fil-ħajja personali tiegħek u aktar fil-karriera tiegħek. U issa jisaq lejk żmien qiebes, dan jekk int mhux ħadd tkun miftuħ għal ċertu opinjoni, jaf jikkawżalek ċertu problemi li mhijhomx ser ikunu tajjeb meta int għaddej minn tant żmien pożittiv. Scorpio. Għal Scorpio huwa mument sabiex iżżomm lilek aktar maqut u dan ikun mument ta' aktar ta' sodisfazzjon ma jinkbrix bil-qawwa tiegħek stess u taraf aktar iċ-ċeknu. Forma ta' xi gwida dejjem tkun waħda ta' linja pożittiva. Għalhekk fittex li taraf aktar dak li jint u huwa kwalinkwa negattiv li jersaqlek int kapaċi tilqalu. U
morru allura sal Sagittarius. Sabiex iżżomm lilek aktar maqut u dan ukun moment aktar ta' soddisfazzjon. Ma jikbirx imma bil-qawwa tiegħek stess tara fiċ-ċeknu. Forma ta' xi gwida dejjem tkun waħda tal-linja pożittiva, għalhekk fittex li taraf aktar dak li jint huwa ħalli kull inkwa negattiv li jersaq lejk tkun kapaċi tilqalu u telbu. U hekk wasalna fl-aħħar stilla dik ta' Capricorn. Capricorn huwa moment sabiex ma titħolx f'xi nasba ta' argumenti li m'għandhomx jaqsmu miegħek. Int għandek ħafna aktar fiex taħseb, għax hemm ħafna affarijiet resqin lejk fil-ġimgħat li ġejjin. Għalhekk evita inkwiet bla bażi u araf ħejji lilek li nifsek sabiex dak li risaq lejk jagħtik u jimlik soddisfazzjon. Daw kienu xajdu l-istilel, xi ħaġa li. Hemm grinta ġifieri. Ikun hemm grinta. Donhom aktar fid-dettall mis-soltu. Ikun hemm iktar grinta, ovvjament. Għadna fil-bidu tal-oroskopju, għadna fil-kalandarju tiegħu, u hekk inti tinnota minn ġimgħa l-ġimgħa u jxu iktar ngħidu aħna gwida diretta lejn l-istilla tiegħek. Ġifieri l-istilla tiegħek kważi kważi qed titi gwida diretta. Issa inti jek donnom. Huwa inti jekk taraf timxi magħha jew le, dan huwa dejjem gwida u xekk jiġri inti. Mela, ħa nitkellmu semmejt ftit li fil-5 ta' April se jibda il-New Moon. Dan huwa l-ewwel New Moon għal dan il-kalandarju fejn New Moon li bħalissa hemm ħafna inċertezza tisma' tgħid ma kif qed jiġrili għalik u kif qed nitlefek. Bħalissa hemm qisu naqa' inċertezza dan il-bidu. Issa dan il-New Moon li aħna dejjem il-New Moon nagħtu aħma New Beginning se jibda jaġġasti aktar id-direzzjoni tiegħek, jibda jpoġġik iktar fid-direzzjoni li tixtieq inti. L-inċertezza li jkun hemm bħalissa jibda jnaqqas ilek. Mhix bil-fors tintemm għax għadna fil-bidu u deħlin f'Tawrus. Tawrus taf toħloq iktar ngħidu aħna komplikazzjonijiet. Imma dejjem inti għalhekk tajjeb tikollok il-gwida ħalli dawn il-komplikazzjonijiet kemm jista' jkun naqqas. Bħal dejjem ukoll aħna minn hawn nifsi tieħor se nitkellmu dwar l-artisti però qabel xejn xtaqt illi għandi xi ħadd qishom qed jgħidu li. Kellimni. Tajjeb, saqsuna ħafna kif inti ġbitli l-attenzjoni dwar ix-xemat u dwar l-użu tagħhom. Importanti li ikunu jafu telespettaturi li meta inti se tixxel xema għal xiex se tixxela. Jekk hija xema ta' dekorazzjoni ħad tixxela mod. Jekk inti se tixxel xema biex fid-dar iżżomm ċertu pożizzjoni pożittiva u ngħidu aħna twarrab in-negattività mod. Eżempju, jiena ġibt hemm diversi xemat kif nagħmel is-soltu, però fil-mument li qegħdin fih tajjeb li tibda inti dejjem bl-isfar. Ngħidu aħna dan huwa pass, l-ewwel pass li inti dejjem ikollok jekk inti trid ċertu pożittività, anke jekk id-darija pożittiva ma ħatamel xejn. Anzi, dejjem inti se ssaħħaħ il-pożittività. Jiena għalhekk ġibt id-differenza, eżempju minn din għal din qed tara, ġifieri din hija decoration, ġifieri din ma tinxtiex biex inti ngħidu aħna tagħmel ċertu pożittività. Ħadd ixjela għal dekorazzjoni tagħmel il-fwejja. Ġifieri dak li jkun meta min jixel xemma x'fis-sens iqabbel mala maħra u xkurur partikolari. Ħanamlu hekk. Jekk il-persuna ma tkunx taf mista tagħmel xejn, ġifieri meta jkun. Però jekk il-persuna taf li jisma jekk inħanixelek u ħanixelek se toħloq ċertu differenza. Bħalissa hemm kif qed ngħidu qed titolbuna ħafna dwar x'għandi nagħmel fejn għandi nixjela, ġifieri x-xema dejjem jekk inti ħatażel ċertu ngħidu aħna skont il-cleansing li ħajkun hemm fid-dar, jekk id-dar ngħidu aħna hemm ċertu enerġija ngħidu aħna qawwa ta' ħamsa, int jaqbillek tixhel ix-xema fiċ-ċentru. Jekk hemm ċertu enerġija dajfa trid tixjela fil-bidu tad-dar, skont l-enerġija li jkun hemm fid-dar. Ovvjament, it-tieni xema li tidħol fil-kalandarju hija l-orange, ġifieri l-orange mbagħad nitkellmu aktar quddiem l-aħħar ta' April. Ma l-mod meta aħna qed naraw il-kulur, ġifieri inti qed tgħid skont fuq li masib dak li jkun imma meta jixela ikun qed jagħmel dik ix-xewqa tiegħu x'ixtieq fis-sens. Nagħmlu hekk. Kif taħdem is-sistema eżatt? Mela, jekk inti ħadd ixel xema biex inti ngħidu aħna wara li ġejt sar il-cleansing fid-dar, mela inti ħadd ixela biex inti tkompli s-saħħaħ il-pożittività. Imma jien ngħidu aħna tibża minn ejra jew tibża minn seħta jew tibża minn xi jgħid. Hemmhekk se jkun hemm qisu ngħidulu aħna ritwal ta' kif inti tixel, ovvjament daw it-tip ta' xemat meta inti se tagħmel l-enerġija fid-dar ma jinxtelux kuljum. Ġifieri aħna dejjem nirrekomandaw li jinxtelu it-tlieta il-ħamis u s-sibt, mhux tajjeb li tixel kulur it-tnejn l-erbgħa u l-ġimgħa, ġifieri trid toqgħod attent, ġifieri kemm tagħmel tajjeb tista' tagħmel ħażin. Kien hemm inqalu daw ċuċċati, imma meta hemm bad bdew jixjelu, bdew jaraw l-effett, meta inti qed toħloqha, ġifieri meta inti qed tittija direzzjoni. Sakemm inti xeltu ma tgħidix direzzjoni ma ħajjiġi xejn. Imma jekk inti xelt b'direzzjoni li inti ngħidu aħna ittejjeb l-enerġija tad-dar,
tneħħi negatività, tinbut tal-għajn, seħta enerġi, ikun hemm sistema differenti. U dejjem hemm il-ħin, dejjem jinxtiegħlu wara s-seba. Meta għandek il-kulla. Hemm ħafna ħsieb, jien dejjem kelli dil-kurżità. Nosserva illi pereżempju ix-xemat fil-ħajja tagħna kif jidħlu, ġifieri inti anke ngħidu ix-xal xemma San Giuseppe eżempju. Ġi ix-xema hija s-sinjifikat. Eżatt, eżatt, dejjem hija d-dawl. Meta inti qed tixel xema, ix-xini, inti qed tixela beħseb wieħed għad-dawl. Biex inti id-dlam, ittih id-dawl. Ġi għal-wedijiet, ixħallu x-xema, ġi hemm ħafna. X-xema, forsi dak li kun jgħidlek, imma hemm xi ħaġa hemm skop meta tixel x-xema. Tajjeb ukoll, staqsu ħafna fuq l-emails li meta inti se tixel kulur. U meta ħadd tixel xemma biex itik l-enerġija, trid tixela dejjem bin-naħa tal-qalb ġieli biex xellug, ma tistax tixela. Hemm ħafna għalhekk meta jsaqsu. Għajdinna. Hemm ħafna direzzjoni, jiġri inti ma tistax tixela bil-lemin, trid tixela biex xellug. U ħafna jsaqsu għaliex, għax ovvjament inti l-qalb qiegħda fuq in-naħa tax-xellug. Allura inti ħadd tixela bimħabba biex issaħħaħ l-imħabba x'inhi fid-dar jiġri pożittività għajn. Ġieli trid tixel dejjem bin-naħa jekk inti dejjem. Seta ti xema għal-direzzjoni, mekk inti ħatta għamel xema, eżempju, ġibt uħra. Dija decoration, waħda minn daw, għal-kem hija gold, imma hija decoration, miex gold biex inti t-tik id-direzzjoni. Biex infiema, xedda bħal-ħra kena ħafna mistoqsijiet, ġibiri dinja għal-kem hija gold, miex xema li inti ħattik direzzjoni, imma hija decoration candle, ġibiri differenza. Xaġa ta' decoration candle. Nfakru għom, meta kontattinna, illi fuq barra jkun hemm il-kulur, imma jekk tobroxa ftit, ġewwa jkun abjad. Eħe, fil-fatt, ix-xemat li inti se tagħmel li ngħidu aħna għall-enerġija, jridu jkunu ovvjament minn ġewwa sħaħ. Għax hawn ħafna xemat ikunu sofor minn barra u bogħod minn ġewwa dak mhux tajbin. Ġi dak huma xemat ngħidulhom aħna komuni. Imma ix-xemat li inti taħdem bihom, jridu jkunu ngħidulhom propja xemat, jiġifieri jekk huma safra minn barra, safra minn ġewwa. Dak li jkunu bogħod minn ġewwa huma imitation, jiġifieri għalhekk ikun hemm differenza jgħidulek il-aħwa xema 70 cents jew xema 9 euros, id-differenza tkun għax hi tkun pura dik li ngħidulha tajba li biex inti. Issa inti semmejt il-ġranet meta l-aħjar jinxtiegħlu jew mhux tajjeb nevitaw, nerġgħu nirrepetulhom ftit però. U semmejt anke l-ħinijiet. Però kemm il-ġurnata din għandek tagħmilha pereżempju għandu jdum tliet ijiem, għandek tagħmel ġimgħa. Mela. Mela dejjem tinxtel it-tliet il-ħamis u s-sibt, dejjem tinxtel wara s-seba u massimu sa 11 ma jaqbis f'nofs il-lejl għax ovvjament imbagħad tiġi Wednesday jew Friday, eċetera. Issa, skont meta inti tidħolek ngħidu aħna din id-dar għandha enerġija mod, ikun direzzjoni li tinxtel 13-il darba. Jekk ikun hemm qatt ma tinxtel il-massimu aħna dejjem nagħtu parir, qatt ma tinxtel iktar minn 13-il darba. Ġifieri aħna dejjem nirrekomandaw di l-plattina ħalli hi meta tinħela jħattik imbagħad indikazzjoni riżultat ta' dak li jkun hemm fid-dar. Ġifieri hi meta tinxtel għal l-enerġija pożittiva jew direzzjoni se tinxtel fuq plattina bajda, ħadd tinxtel ngħidu aħna għal erba' darbit, seba' darbit jew 13-il darba il-massimu, u mbagħad se tik ir-riżultat fuq il-plattina. Il-plattina se tik ir-riżultat ta' xogħla. U naraw mbagħad minn hemmhekk x'nistgħu nagħmlu iktar, ġifieri jekk ix-xema kienx tajba jew le. Interessanti hija l-istorja. Ħafna, ħafna. Hemm ħafna iktar xi tgħid, u ġifieri imma qed nipprova nwieġeb ħafna minn dak li huma interessaturi jsaqsu. Maġen bix-xemat il-ktieb u milli jidher inti dalwaqt ġimgħa baqalek fis-7 ta' April se tillonċja. Kif qed tħossok kważi l-aħħar preparazzjoni? Tal-ajnej fuq Facebook u kont sorpriż ovvjament. L-oroskopju jġib ħafna kurzita. U qed tistaqsu ħafna ma dan oroskopju wieħed, oroskopju tnejn. Le, se jkun oroskopju, jekk eżempju fuq Skorpio, se jkun hemm 12-il xahar. Xarb xahar x'inhu għaddej jew x'inhu ġej, jiġifieri u se jkun ktieb interessanti, sorpriż it-talba, ġifieri il-pubblikatur ħan teħraġuna, xi ma kontx nippubblika ħafna. L-oroskopju milli nisma' hemm min jgħidlek kien hemm ċertu magazines, pereżempju jgħid mamma mia ma vera, allura ngħid ħana biex u xed timpressjonani jew naqra l-ġimgħa ta' wara pereżempju. Palma jiġri gazzetta llum palada. Imma jkunu eżatt inti tkun taf kemm min ikun kitibhom ikun tajjeb. Eżatt. Dawn xed ngħid dejjem ngħidu huma
linja guida, ġifiri, bejġi xezat. Dejjem linja guida. Ġifiri, ġimata wara, per eżempju, kun viċin. L'oroskopju mjux eżattament ħat, mis-sa mal-isfer, mis-sa jkun preċiż, ġifiri, dik irdu jifmuha, ġifiri, inti twassal guida. Xukultant jiġi jgħidu la poli l-isra, ġati 6 xhur wara jew 7 xhur wara. L-affarijiet mhumiex eżattament targeted f'dak iż-żmien. Inti se tagħti guida, ġeneralment jista' jkunu on spot, ġifieri. Ma diġ toqgħod tifissa l-aqwa. Għalhekk dejjem nirrikomandaw aħna l-oroskopju kemm jista' jkun ma jinqarax kulli, ma x'għalha tiġi għedet. Dejjem fil-ġimgħa. Hemm għax qed jagħmlu l-sinjal il-ħin ma vera jgħaddi malajr. Mela, Clark Gregg 56, Nigel Farage 54, Doris Day 94, Eddie Murphy 57, kieku għadhom magħna Alex Genesis 2000, Marlon Brando fit 2004, u Hans Christian Andersen kittib tajjeb 1875. Forsi ġikunu magħna. Grazzi bħal dejjem, nieħu pjaċir ħafna bik hawnhekk fil-programm. Looking forward issa li l-ġimgħa d-dieħla tagħtina iktar informazzjoni u naraw il-ktieb u xejn. Ġaġa sabiħa. U probabbli preżentazzjoni ta' ktieb. Newkos, il-baby tiegħek da. Qed nistennew it-twelita ta' dan il-ktieb. Grazzi immens, namaste bħal dejjem u magħkom il-telespettaturina minn qalbi nawguralkom ġurnata sabiħa, ġurnata mimlija ħidma, però ħana dwar ftit momenti ta' reklami u mbagħad inkomplu.